Jena min jafni jena fotografer noħroġ spiss fil-ħodu kmieni ġifiri mhux beter ritratti. Sibtu l-ħadd ġeneralment ma' 5 ta' fil-ħodu nkun diġà qiegħed jew barra triq jew ġifiri x'ismu u nkun qed nipprepara biex nitlaq il-barra. U darba minnhom ħriġt mill-bib ta' barra, dort biex immur lejn il-karozza u għaddejt minn taħt il-bozza ta' triq. U f'ħares l-isfel nara żewġ dellijiet, id-del tiegħi jekk qed naraħ jitwal insomma u nara dell ieħor. U fittilli nħares hekk lura, da mind you kelli tripod f'idejja, backpack ma dari. Kif dawwar twiċċi hekk kif ħares lura biex ovvjament nara minnu għax ma rajt il-ħadd jiraw ħereġ mid-dar. Nara figura. Ma rridx ngħidlek figura ta' mara, ma rridx ngħidlek figura ta' raġel, rajt figura ta' xi ħaġa, bniedem, whatever għajlu li trid. Imma din minn rasa sa saqajja sewda dlam. Issa qed tara li mhux libsa, issa qed tara xi ħadd tefa' biċċa imkelma u dik tal-portieri xi jgħidula bħalissa dik il-drab. Nipprova niftakar, imma sewda dlam. Ġifieri dik kienet isa literalment sewda dlam, issa qed tara kolonna miexja. U li dejnu hekk kienu jidhru jew Le, kienux jidhru ma ġast kienux jidhru. hekk. Eżin Jekk tajlek kellix. issa bħal meta xi ħadd libes li żar u jiġi jidher dik il-fuq. Alright, issa qed tara bniedem li jibes cloak. U bħala distanza kemm kien hemm bejnek Ftit. u dil-figura. Ftit kien hemm ħafna ftit, naħseb bejni u bejnek, hekk. Id-distanza, issa jiena ħarist hekk. Xi ħaġa tal-bissa minn Qed ngħidlek, ma rridx ngħid ċertu diskors fuq il-kamera, ma il-qata li ħadd ġifieri ma jgħidulekx hekk ħassejt literalment. Eżin Isu xi ħadd literalment. Naħseb li kont ma nafx jew kont immut, ma nafx jekk tissemmi xi ħaġek nibża żgur. Jekk hux qed tgħidli jekk ix-xokjajt ħassejt iwa xokk, ħassejt xokk isu xi ħadd tefa' li bar mill-kiesaħ. Imma l-iktar ħaġa stramba hija li ħafift il-pass. U fejn soltu noħol ħin niftaħ il-luggage boot, poġġi tripod pulit il-basket li qiegħda bqajdiħ ġol karozza ġifieri minn ġol biba tad-driver. Literalment insajt il-basket fit-triq, battu fidi, bit-tripod kollox waddabtaw fuq is-sitt tal-passiġġier u dħalt niġri ġol karozza start jgħid fass il-buttuna niġri. Uħriġ minn ġol parking. Da sa tant qed naraħħa mixja warajja x'jiena mbagħad ħaffift il-pass. Ġifieri xi ħaġa jgħidilha li trid tajta naqra fid-distanza. Talt fil-karozza u soqt, u kif ħriġ minn ġol parking jien ovvjament bajta ħares li qed naraħħa minn ġoħġieġ. Qed naraħħa mixja, noħroġ minn ġol parking, soqt biċċa l-qoddim, u qed naraħħa miexja u tieħu posti fil-parking, ġifieri literalment tisab parkjat. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.